18 ta' Lulju, San Pambo, Abbati, miet għal-ħabta tas-sena 393. Qaddis ieħor li jfakkar il-martiroloġju Ruman illum huwa San Pambo, Abbati tad-dezert ta' Liturġija fl-Eġittu u wieħed mill-aktar magħrufa fost l-irħib tad-dezert. Kien dixxiplu ta' San Anton Abbati u kien magħruf l-aktar għas-silenzju tiegħu u għall-pariri siwja li kien jagħti u li ħafna minnhom baqgħu magħrufa fost l-erf li ħareġ mill-patrijiet tad-dezert. Fosthom il-preferita tiegħu oqgħod attent li ma toffendi qatt lill-proxmu tiegħek. L-istorja tiegħu saret eżempju klassiku għal vers li nsibu fl-ittra ta' San Ġagbu. Min ma jiżbaljax bil-kelma dan hu bniedem perfett. Ġagbu 3 vers 2. Sokrate fil-ktieb tiegħu l-istorja tal-Knisja jirrakkonta kif Pambo billi kien bla skola darba mar għand raħeb ieħor biex jgħallmu salm. Intażel is-salm 39. Meta Pambo sema l-ewwel vers tiegħu, jiena inħares triqti biex ma nidnibx bil-sieni. Pambo telaq bla ma stenna li jisma' xi biċċa oħra, billi ħaseb li dak kien ikun biżżejjed għalih kieku kellu jipprattikah bil-verità. Xi 6 xhur wara is-surmas tiegħu mar sabu u ċanfru kif hu ma reġax mar biex jitgħallem xi biċċa oħra mis-salm, iżda Pambo qallu li kien għadu jitħabad biex jipprattika sew fuq dak l-ewwel vers. Ħafna żmien wara, meta kien mistoqsi kif kien sejjer fuq il-proġett tiegħu wieġeb: ikolli ngħid li għadni bil-kemm irnexxieli biex nasal fejn nixtieq matul dawn is-17 sena. Ħafna kienu jmorru għandu għal pariri spiritwali, fosthom jissemmew Santa Melania u l-famuż San Atanasju Isqof. San Pambo miet fis-sena 393 fil-preżenza ta' Santa Melania. Dan il-qaddis tal-lum ikompli ifakkarna kemm hu importanti kif nitkellmu, ta' min jaqaf jimmedita bis-serjetà dwar dak li tgħidilna l-kelma t'Alla dwar l-użu tal-ilsien f'Ġagbu kapitlu 3 versi minn 3 sa 12. Aħna inqedu lil ġien fħal iż-żwiemel biex naħkmuhom u bih immexxu ġisimhom kollu. Ħarsu wkoll lejn bastimenti għad li jkunu kbar u jimxu mal-irjieħ qawwija naqra ta' tmun idawwarhom fejn irid it-tmunier. Hekk ukoll il-sien huwa biċċa ċkejkna fil-ġisem imma jista' jiftaħar li jagħmel ħwejjeġ kbar. Ara, ftit nar jista' jqabbadlek foresta sħiħa u l-ilsien huwa nar, huwa dinja ta' ħażen fost il-membri ta' ġisimna. Iniġġes il-ġisem kollu u jkebbes ir-ritmu tal-ħajja u n-nifsu imkebbes mill-infern. Il-Papa Franġisku għal dan li ġej dwar it-teddida ta' tqassis it-2-3 ta' Settembru tas-sena 2013. L-ilsien, it-seksik, it-tqassis huwa armi li ta' kuljum jeddu l-komunità umana waqt li jiżiraw għejra, ġelożija u reba għal poter. Bijawm nistgħu naslu biex noqtlu bniedem. Għalhekk titkellem dwar il-paċi ifisser ukoll li taħseb dwar id-deni li huwa possibbli li jsir bl-ilsien. Nieħu spunt mir-rakkont tar-ritorn ta' Ġesu ġewwa Nażaret, hekk kif propost minn Luqa, kapitlu 4, versi minn 16 sa 30, f'wieħed mill-aktar episodji tal-Vanġelu drammatiċi li fih wieħed jista' jara kif inhi qalbna u kif ir-riħ jista' jdawwara minn naħa għal oħra. Ġo Nażaret kulħadd kien qed jistenna lil Ġesu, ridu jsibuh u mar biex jiltaqa' ma' niesu. Għall-ewwel darba reġa' lura lejn pajjiżu
u huma kienu qegħdin jistennewh għaliex kienu semgħu dak kollu li kien għamel ġewwa Kafarnaw il-mirakli. U meta tibda ċ-ċerimonja kif kienet id-drawwa jitolbu lill-mistieden biex jaqra l-ktieb. Ġesu hekk jagħmel u jaqra mill-ktieb tal-profeta Iżajija li ftit jew wisq kienet il-profezija dwaru u hekk ikkonkluda l-qari billi qalilhom illum qiegħda titwettaq din l-iskrittura li għadkom kif smajtu. L-ewwel reazzjoni kienet tassew sabiħa, il-koll apprezzawh, imma mbagħad fir-ruħ ta' xi ħadd beda jinbed id-dudu tal-ejra u beda jgħid: imma dan fejn studja? Dan mhux bin Giuseppi u aħna nafu r-razza u r-radika kollha, imma f'liema università studja u bdew jippretendu li jagħmlulhom miraklu wara li jkunu emmnu biss. Huwa riedu l-ispettaklu. Għamel miraklu u l-koll nemmnu fik, imma Ġesu mhux xi artist. Ġesu m'għamilx mirakli ġo Nażaret, anzi saħaq fuq il-ftit fidi ta' min talab l-ispettaklu. Dawn irrabjaw tant li qamu u mbuttaw lil Ġesu sa fuq il-muntanja sabiex jitfawha l-isfel u joqtluh. Dak li kien beda fuq ton ferriħi għeddet li jintemm b'delitt il-qtil ta' Ġesu minħabba l-ġelużija, minħabba l-ejra. Imma dan mhux biss episodju ta' 2000 sena ilu, dan iseħħ kuljum ġewwa qalbna, fil-komunitajiet tagħna, kull darba li nilqgħu lil xi ħadd li fl-ewwel jum jitkellem sabiħ u mbagħad kull ma jmur jibda inaqqas sakemm jasal għad qassis hekk li donnu jrid inittef lil kull ma jkun. Dak li f'komunità iqassas kontra ħuh jispiċċa biex ikun irid joqtlu. L-Apostlu Ġwanni fl-ewwel ittra kapitlu 3 vers 15 jgħidilna dan: dak li jobod f'qalbu lil ħuh huwa qattil. Aħna mdorrijin bitqasqis u t-seksik u spiss nibdlu il-komunitajiet tagħna u wkoll il-familja tagħna f'infern fejn timmanifesta ruha din il-forma ta' kriminalità li twassal għal qtil tal-aħwa subin u bniet bil-siena. Il-Bibja tgħid li x-xitan daħal fid-dinja bejra, komunità, familja tinqered minn din l-ejra li jgħallem ix-xitan fil-qalb u li jwassal biex wieħed jitkellem kontra l-ieħor. Nirreferi għal dak li qed iseħħ f'dawn il-jiem sostna li hemm bżonn naħsbu wkoll dwar l-armi ta' kuljum tagħna l-ilsien, is-seksik u tqassis. Kif qed nibnu komunità? Sabiex ikun hemm il-paċi f'komunità, familja, f'pajjiż, fid-dinja, hemm bżonn nibdew inkunu mal-mulej u fejn hemm il-mulej m'hemmx xejra, m'hemmx kriminalità. Ma jkunx hemm ġelużija, ikun hemm il-fratellanza, nitolbu dan il-mulej li qatt ma noqtlu l-proxmu bil-siena u nkunu mal-mulej kif il-koll qatt inkunu fis-sema. U int, kemm qed tagħti importanza kif kien jagħmel San Pambo ta' dak li tgħid lill-proxmu u fuq il-proxmu. Talba: O San Pambo, inta sew kont attent għal kliem li kont tħalli joħroġ minn fommok u s-silenzju kont isibu aħjar ħafna minn xi kelma żejda li biha stajt tagħmel ħsara. Meta mbagħad rajt li kien floku intużajt il-sienek biex tagħti xi parir siwi lil ħutek il-bnedmin. Itlob għalina minn fejn tinsab titenna fis-sema biex nimxu fuq dawn l-eżempji sbieħ li ħallejtilna. Amen.